Il-Partit Nazzjonalista tellef lil pajjiżna opportunità li permezz ta' emenda fil-liġi ikunu msaħħa b'mod konkret l-awtoritajiet amministrattivi jew regolatorji f'pajjiżna. Id-deputati nazzjonalisti ivvutaw kontra l-emenda f'artiklu 39 tal-Kostituzzjoni ta' Malta u li kellha bżonn 2/3 tal-voti biex tgħaddi mill-Parlament. Din kienet se iżżid il-poteri tal-awtoritajiet sabiex ikunu jistgħu joħorġu multi ogħla lil min ma jkunx konformi mal-liġi fl-operat tiegħu. Dan ifisser li awtorità bħall-FIU kienet ser tingħata poteri akbar biex timponi sanzjonijiet f'każijiet ta' ksur ta' liġi fosthom fuq ħasil ta' flus. Waqt sessjoni ta' informazzjoni mal-medja dwar din l-emenda, id-direttur tal-FIU Kenneth Farrugia spjega kif il-liġi preżenti torbot idejn l-awtorità biex timponi multi li jkunu proporzjonalment adattati għal persuni biqliħoli. Qal li dan ifisser li l-awtorità ma tkunx tista' tkun effettiva e kif is-suġġett jiġi jaqbillu jkompli jikser il-liġi fil-waqt li jħallas il-multa. Huwa kompla jżid kif l-awtorità qed taħdem fuq sistemi ġodda fejn f'ċertu każijiet ikun hemm opportunità ta' ftehim bejn l-FIU u l-parti li tkun qed tonqos biex fil-waqt li jkunu indirizzati nuqqasijiet sa ċertu żmien ikun hemm tnaqqis fis-sanzjonijiet imposti. Bl-emenda kif proposta, il-persuni li jkunu mogħtija il-multa kienu xorta waħda ser jingħataw id-dritt li jirrikorru għall-Appell Ġenerali mill-Qorti jekk ma jaqblux mas-sanzjoni imposta fuqhom. Id-deċiżjoni tal-Oppożizzjoni li tivvota kontra l-emendi ifisser li d-deputati tal-Partit Nazzjonalista telfu lil pajjiżna opportunità ta' iktar tisħiħ tal-istituzzjonijiet fil-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata, it-terrorizmu u l-ħasil tal-flus. Id-direttur tal-FIU saħansitra stqar mal-ġurnalisti li bl-emenda ma tgħaddix pajjiżna ser ikun qed isiba diffiċli ħafna aktar biex joħroġ mill-proċedura ta' iktar monitoraġġ fl-2023. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis ukoll innota r-rifjut tal-Oppożizzjoni li tingħaqad mal-Gvern fit-tisħiħ tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Kemm smajna? Kemm ilna nisimgħu snin l-istituzzjonijiet ma jaħdmux? Ħudu paċenzja, titelfu lill-Ministru. Ilna snin għaddejjin biha di. Kif ġejna b'xi ħaġa? Fejn ngħidu isma' ejja nżidu l-effectiveness of action. Ejja nagħmlu sanzjonijiet li huma proportionate, li huma dissuasive, li huma effective. Ma l-ewwel opportunità, ma l-ewwel ċans li kellna bżonn ngħid l-Oppożizzjoni tefgħu lura. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista saħaq kif il-Partit Nazzjonalista falla test ieħor fġieħ l-interess nazzjonali. Qal li l-Oppożizzjoni ta' Bernard Grech fallit l-ewwel test reali biex turi bil-fatti li hija lesta taħdem biex pajjiżna jwettaq ir-rakkomandazzjonijiet tal-FATF. L-istqarrija komplet tgħid kif fil-waqt li bil-paroli il-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li jrid ikun mal-Gvern u l-awtoritajiet biex il-pajjiż iwettaq dan il-pjantazzjoni bil-fatti wera mod ieħor. Din l-emenda tresqet ukoll wara li kienet mitluba l-opinjoni tal-Kummissjoni Venezja u li kienet ippubblikata f'Ġunju li